jagħmel il-fjuri u Mejju jieħu l-unuri. Xhieda ta' dan hija Pjazza San George wara li tnieda l-Valletta Green Festival organizzat mill-Fondazzjoni Valletta 2018 flimkien ma' diversi entitajiet oħra. B'diżinn tal-artista Alexandra Paċ, ispirat mill-istil uniku tal-Maduma Maltija, 80,000 xitla ntużaw biex breqqa kbira tfasslet infjorata bil-wien mill-isbaħ f'din il-pjazza. Iżda li lien mill-aspett turistiku din inizjattiva importanti għandha lan li tikkumplimenta l-impenn tal-istess fondazzjoni u tal-gvern biex jagħti ħajja ġdida lill-Belt Valletta. Naħseb illi dal-weekend il-Fondazzjoni Valletta 2018 qed tagħti messaġġ qawwi. Messaġġ qawwi ta' x'ridna nfissru u x'infissru meta ngħidu riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali. Il-Ministru Leo Brincat saħaq li s-sem tal-Ministeru tiegħu affukat l-aktar fuq l-edukazzjoni marbuta mal-kampanja għat-tħawwil tas-siġar, is-saħħa tal-pjanti, l-maniġġjar tal-iskart u t-tibdil fil-klima. Dan permezz tal-entitajiet diversi fih dan l-istess Ministeru li se jkunu qegħdin jagħtu tarif dwar dawn l-oqsma ferm importanti għal pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja u l-Kultura u Bonnici fisser kif l-isbaħ żmien għall-Belt Kapitali tagħna għad irid jiġi. Wasosna li fl-2018 Malta se jkollha l-isbaħ opportunità biex tesponi l-ġmiel arkitettoniku u kulturali tagħha lill-bqija tal-Ewropa. Il-Valletta Green Festival li qed isir bil-kollaborazzjoni tal-Environmental Landscapes Consortium se jibqa' għaddej sa nhar il-Ħadd li ġejn fejn imbagħad il-fjuri kollha jittieħdu fil-ġonna pubbliċi madwar Malta u Għawdex. Kull min iżur il-festival se jkollu l-opportunità li jgawdi l-veduta tal-infjorata mill-gallerija tal-Palazz Presidenzjali. Fl-istess waqt daw kollha li jieħdu magħhom batteriji użati, mediċina skaduta jew bottles maqtuwa jingħataw pjanta lura b'xejn. Dan bilan il-waste serve tkompli tkattar l-għarfien dwar ir-rimi responsabbli ta' dawn l-oġġetti.